Fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 18, vers 9 naqraw Ġesu għad il-parabola li xi wħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma nies sewwa u li kienu jżebilħu l-oħrajn. Żewġ irġiel telgħu fit-tempju jitolbu wieħed Fariżew u ieħor Pubblikan. Il-Fariżew kien bil-wifqa jitlob hekk ġo fih u Alla niżżik ħajr li minix bħal nies l-oħra ħattafin, blaħaq adulteri jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Insum darbtejn fil-ġimgħa u nagħti li xhur ta' kull ma għandi. U l-Pubblikan wieqa fil-bogħod ma rridx biss jerfa' għajnejh lejn is-sema ma kien iħabbat fuq sidru jgħid u Alla kun ħanin miegħi midneb. Ngħidilkom, dan raġel niżel daru ġustifikat aktarx mill-ieħor. Għax kull min jitolla jitniżżel u kull min iċekken lilu nnifsu jitolla. Żewġ persuni telgħu it-tempju jitolbu. Il-Fariżew reliġjuż kemm tridu raġel tar-ruħ tajjeb fetaħ fommu u qagħad joqgħod jiftaħar quddiem Alla fil-fatt ma talbu xejn. L-ieħor kien jaf li hu midneb, kien jaf il-korruzzjoni tiegħu, il-fottimenti li kien fotta u x'naf jien. U lil Alla talbu jkollok ħniena minni u Alla għax jien midneb. Ġesu jgħidilna min mar id-dar, min mar ħareġ mit-tempju u malura lejn daru. Wieħed kien min għalih hu ġust anke qabel ma ġie t-tempju. U mar lura lejn id-dar min għalih hu ġust imma fil-fatt ma kienx. L-ieħor ġie t-tempju konxju li hu ħati imma meta mar id-dar kien bniedem ġust quddiem Alla. Liema wieħed minn dawn huwa int. Fil-parabola Ġesu ma jgħidilniex kif kienet l-imġiba ta' dan il-Pubblikan li konverta wara dal-episodju. Imma fil-kapitlu ta' wara l-istess Evanġelista Luqa isemmi Pubblikan ieħor, Zakkew. U jgħidilna li dak il-jum stess li s-salvazzjoni ġiet ġo daru kif dan il-bniedem inbidel. Minn bniedem li fotti u ħallil u jgħat li jagħti nofs ġidu lil ħaddieħor u l-dak li kien seraq iroddulhom lura 4 darbiet. U mal-ewwel ġurnata narawh qed jorganizza meeting evanġelistiku fid-dar tiegħu biex sħabu u ħbiebu u niesu jisemgħu l-Evanġelju. Mal-ewwel ġurnata narawh qiegħed ukoll iservi lil Ġesu fid-dar tiegħu. Il-ħajja tiegħu nbidlet. Għax il dak li Alla jiġġustifika lil dawn ukoll Alla jqaddishom u jibdilhom u jagħtihom qalb mimlija mħabba. Aħna rċivejna l-imħabba, aħna nħobbu rispons lejn dik l-imħabba li rċivejna. U jgħaddi żmienu bħal kulħadd. Naslu fl-aħħar ġurnata ta' ħajjitna. U dakinhar fuq is-sodda tal-mewt tiegħek. X'nisemgħu lil dan il-Pubblikan jgħid lil Alla. Taħseb li biddel id-diska u dakinhar lil Alla jgħidlu u Alla, niżżik ħajr li minix bħal nies l-oħra ħattafin blaħaq adulteri jew ukoll bħalma kont qabel Pubblikan li nsum issa darbtejn fil-ġimgħa u nagħti li xhur ta' kull ma għandi. Taħseb li hekk ħajgħidu lil Alla. Jew aktarx itenni dak li qal fil-bidunet u jerġa' jgħidlu. U Alla kun ħanin miegħi. Jalla l-fiduċja tagħna mill-bidunet tal-konverżjoni tagħna tul ħajjitna. U sal-aħħar mument ħajjitna ma tkunx ħadtu xejn li fil-ħniena ta' Alla murija lilna fi Kristu imsallef.